Il-budget il-Gvern ippreżenta s-sena d-dieħla jgħaddi mit-test tal-Caritas b'mod tajjeb ħafna għall-isforzi diversi miżuri li ttieħdu se jkun hemm iktar familji li se jfirħu jħallsu għal dak magħruf bħala il-basket tal-Caritas. Dan se jiġri wkoll għax il-miżuri ta' din is-sena jibnu fuq dawk ta' snin preċedenti. Ikkonferma dan analiżi teknika pubblikata fil-Gazzetta Kulħadd. Is-sors tal-analiżi huma r-rapporti tal-Caritas u dħul tal-familji u l-pensjonanti skont id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Din mhux bisturi biċ-ċar kif riżultat tal-miżuri li ttieħdu fl-aħħar 3 snin iktar familji jirnexxielhom ilaħqu mal-ħajja iżda wkoll li żieda fil-benefiċċji u l-inċentivi kienet ferm iktar miż-żieda fil-prezz tal-basket tal-Caritas. F'analiżi kien stabbilit li fost il-familji hemm iktar li qed jgħaddu mill-kejl marbut mal-basket tal-Caritas. Xi ħaġa li saret possibbli bid-diversi miżuri li ttieħdu fosthom l-in-work benefit. Kien kruċjali wkoll inizjattivi bħal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma illi waslu biex il-basket ma żdiedx daqskemm żdiedu l-benefiċċji u l-bilanċ kien favur il-familji. Bħala eżempju, familja b'żewġ ġenituri b'paga waħda u wild wieħed kellha l-basket tagħha jiżdied b'740 euro, iżda il-benefiċċji kienu b'827 euro. F'każ ta' żewġ ulied iż-żieda fil-benefiċċji kienet ta' 1400 euro fil-waqt li l-basket żdied b'900 euro. Dan wassal biex fiż-żewġ każi l-familji għandhom biżżejjed għal basket bażiku, għalkemm fil-każ ta' familja bi 3 ulied dan għadu mhux il-każ. Fis-sitwazzjoni ta' pensjonant waħdu jew pensjonanti romol jirriżulta li żieda fil-basket kienet ta' 191 euro. Iżda żieda fil-benefiċċji u saħansitra l-pensjoni kienet ta' 615 euro fil-każ ta' dawk pensjoni mhux kontributorja u 1148 euro fil-każ ta' dawk pensjoni minima. Anke l-koppji pensjoni waħda raw iż-żieda fil-benefiċċji u l-pensjoni tagħhom iktar minn kemm żdied il-basket tal-Caritas bejn l-2012 u din is-sena. Hawn il-basket bażiku tal-Caritas se żdied b'250 euro u bil-baġit tas-sena d-dieħla titjib fil-benefiċċji żdied b'madwar 1000 euro kif tindika waħda mid-diversi tabelli dettaljati pubblikati fil-Kulħadd li juru illi il-baġit jikseb marka tajba skont il-kejl tal-Caritas.